Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Llum programm bix-xieraq se niddedikaħ għal Monsinjur Viktor Grek illi ħallina kważi xahar ilu. Ħalli nfakru ftit minn kien dan l-ikona tal-umanità. Naraw. Smajt il-weġat tan-nies. Ħassejthom ġo fija. Grazzi, Anthony. Grazzi. Inħobkom ħafna. Ma tistax tara dak il-filmat u ma jkollokx id-dmuħ f'għajnejk. Monsinjur Viktor Grek ma ttix għal xejn ikona tal-umanità. U jiena onestament inħossni tant u tant onorata li kelli darba ċans inqatta żmien ħin miegħu għaliex kont għamil programm jismu Umani u li niftakar kien da. Li meta jitkellem fuq l-imħabba għax hija tant ġenwina kien jibki. Tara dmuħ nieżel, kemm ħobb in-nies. U ma stajtx illi ma niddedikax programm fuqu, issa li ħajalaq kważi xahar li ħallina. Illum miegħi fl-istudju għandi l-direttur tal-Caritas illi kien waqqaf Monsinjur Viktor Grek stess, il-Anthony Gatt, grazzi, Geraldine Gatt. Il-Geraldine kien ħobba ħafna, niftakar meta kont qed nagħmel programmu għali kien qalli il-Geraldina jgħid imma tkun miegħi li tiġi għalija għax kien jafda ħafna fiha, għadha magħna wkoll u nirringrazzja. Però illum għandi storja kbira, storja ta' Anna Mikallef, mara illi kienet ilha taf lil Monsinjur Viktor Grek minn mindu kellha biss 3 snin. Magħna kellu jkollna wkoll il-Marika Kassar, ħabiba kbira tiegħi u li ilha wkoll snin taħdem fil-Caritas, però llum minħabba sitwazzjoni personali ma setax tkun magħna fl-aħħar ħin, però nsellmilha u nirringrazzja x'kienet hi illi sabit lil Anna Mikallef. U ħanibda bl-istorja ta' Anna. Jiena ma kont nafek qatt Anna u bl-istorja tiegħek illi rakkuntajt li qabbatni l-bart. Anna inti ilek taf lil Monsinjur mindu kellek 3 snin. U dak li għamel miegħek huwa inkredibbli. Ħanħalli fidejk bl-istorja kbira li għandek, mela, inti ilek tafu kien il-saċerdot tal-familja. Sewwa, spjega li ftit kif sir tafu u x'kien ifisser għalik. Mela, l-ewwel qed nirringrazzjak ta' din l-istedina. Monsinjur Viktor Grek daħal fil-familja tagħna way back il fuq minn 60 sena ilu. Fejn dak iż-żmien ġenituri tiegħi kellna villeġġatura Birzebbuġa, u dun Viktor flimkien mal-familja tiegħu ma' missieru u ma' uħtu l-familja ta' uħtu kienu jikru taħtna. U jiena kont naqra ta' tifla xkejkna 3 snin, 4 snin. U niftakarni kont naraħ, kont immur niġri fuq ħoġru. U l-mamma kienet tgħidli bil-mod għax dak il-fader. U minn hemmhekk daħal fil-familja tagħna. Difatti segwa ħafna lill-ġenituri tiegħi. Nista' ngħid li segwa wkoll il-5 ħuti, aħna qegħdin 5 taħwa. Segwa lilhom ukoll, żewwiġna u anka żewweġ it-tfal tat-tfal tagħna, boldiri it-tfal tagħna. L-istorja enormi tiegħek, storja kbira ħafna li qatt ma smajta jiena mkien fuq Dun Viktor. Hija li inti kellek storja kbira miegħu li inqbad tqila, qed ngħidha bil-permess tiegħek, ta' 16-il sena li ma kontx fi żwieġ u nista' nimmaġina dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira u ta' barra minn hawn u kif daħal għalik u għall-familja Monsinjur Viktor Grek. Spjegali meta dak iż-żmien kellek biss 16-il sena nqbad tqila.
Mela, niftakar jiena ħbejt it-tqala tiegħi għal 6 xhur sħaħ. L-aħwa. Dan goes back in 1976, għax imbagħad it-tifla twildet fin-1977. Tista' timmaġina kont għadni kif spiċċajt mill-iskola, kont immur skola tal-Knisja, u kif eżattament sirt naf li jiena qed nistenna tarbija. L-għonet kelli biża kbira mill-ġenituri tiegħi, ma speċjali minn missieri. U allura żammejta mistura. Però ovvja għalkemm bdejt imbagħad isni nifforma, però ħadd ma kien jaf. U mbagħad meta saru jafu l-ġenituri tiegħi, il-bambini jagħtih il-glorja tal-ġenna missieri ħadha ħafna bi kbira. Saħansitra kelli nitlaq mid-dar. Illaħwa. U Dun Victor hemmhekk daħal l-ewwel darba fil-profond fil-ħajja tiegħi. Fejn nista' ngħid kif Dun Victor imiss u jingħaqad mal-tbatija, l-uġieħ u l-batti bekk li tkun għaddejja mill-persuna. Li meta mort inżuru niftakar ma kienx għadu l-Caritas dak iż-żmien, mort inżuru d-dar. U poġġa bil-qiegħda miegħi fuq il-sufan u ħassejtu miegħi. Ħassejt paċi kbira. U x'qallek imma meta tlu l-aħbar? Għax inti għalih U kien diġà jaf tifla tiegħu, ġifri 3 snin, minn 3 snin kienu li jafek. Il-mod kif laqani illi xu kien diġà jaf għax qalulu l-ġenituri tiegħi. Kien jaf. Għaliex missieri ċempillu u qallu x'biċċa għamlet lit-tifla. U Dun Victor batalija u mort għandu. U kif poġġejt ma' ġembu, l-ewwel nett laqani b'dik it-tannieqa li nista' ngħidlek hija tannieqa ta' qdusija. Laqas tista' tiddiskrivija għax inti tħossha. U kif poġġa miegħi ħass dik il-biża, l-ansjetà, l-uġieħ u fl-istess ħin il-ferħ illi jiena mingħajr ma kont naf xi ġifieri tqala, ma kontx naf il-facts of life, imma diġà ħabbejt it-tarbija li kelli ġo fija. U niftakar ukoll missieri ma ridniex niżżewweġ, però dak iż-żmien ovvja tfajla toħroġ tqila u tarbija titwieled barra miż-żwieġ kienet għadha tabu kbira. U niftakar il-Dun Victor qedlu dispjaċir u għadni dispjaċuta sal-lum li mort kontra l-kelma ta' missieri, qedlu però nixtieq illi l-ewwel nett kont inħobbu lil missieri t-tarbija dak iż-żmien ta' tifla li kont. U ma xtaqx li binti titwielet out of wedlock. U Dun Victor fem eżattament il-xewqa tiegħi tkellem ħafna ma' missieri u saħansitra lejliet qabel ma żewwiġt missieri raħni. Għax xtaqt nara ħafna. Għadek temozzjona ruħi. Eħe, għaliex xtaqtu li missieri itini l-barka, tani l-barka tiegħu u laqa l-tarbija, però ma xtaqx illi iż-żwieġ kif ġi. Minn hemmhekk Dun Victor segwini kontinwament, u mbagħad kelli t-tifel, però żwieġ tiegħi ma rnexxiex. Bqajt dejjem in kuntatt ma' Dun Victor, saħansitra kif wellitt it-tifla ta' min jgħid li jumejn wara li wellitt it-tifla, missieri kien ibbukjani biex nwellet tant kemm kienet tabu ma ridniex nwellet is-St. Luke's missieri u bbukjani Blue Sisters biex tibqa' aktar privata. U niftakar jumej wara, propjament 48 sena ilu. Dun Victor kien ġie Blue Sisters, għandna il-missieri u niftakar kien qallu dik għad mhux tikber u ssir tifla imma tkun mara u tagħmlek nannu. Fil-fatt missieri ma laħaqx sar bużna mbagħad laħaq miet. Minn hemmhekk imbagħad kif qed ngħidlek isu 8 snin wara żwieġ tiegħi missejt mas-separazzjoni. Dak kien żmien vera diffiċli immens, l-ewwel nett biex aċċettajtha. U bdejt inżur Dun Victor il-Caritas, sadattant kun wettaq il-Caritas Dun Victor, kont niktiblu ittri twal madwar 12-13 il-paġna. Dak iż-żmien la kellna television li jdum bil-lejl, la kellna mobiles. U kif kont niktiblu, ġili kont niktiblu xi 4-5 istri.
U kont kull litra dejjem nispiċċaħħa għatini appuntament Dun Viktor għandi bżonn narak. Imma ħaġa tal-iskantament kien jibatalija wara xi 3 xhur 4 xhur ta' mhux wara xi ġimgħa. U kien jgħidli kif tibda il-kalligrafija tiegħek ninduna li għandek bżonni għalhekk battalik issa. Tkun ngħidlu kemm dom biex kellimni. Niftakar kien ipoġġi dejjem miegħi qatt ma qatt wara l-iskrivanija. Kien ipoġġi ma' ġenbi u darba fost l-oħrajn niftakar kontetlu kien kelli 24 sena, 25 sena biex titfal żgħar. Qedlu għaliex ġra li hekk, qedlu jiena tant nemmen fi żwieġ tant għandna familja sabiħa għaliex x'inhi jiġri. Kien qalli min jaf x'għandu fil-pjan għandu l-mulej għalik, min jaf. Però segwini ħafna mill-qrib. Ħanwaqfek ftit ħalli nkomplu x'inti l-istorja tiegħek tirrikjedi dokumentarju propjament. Imma hemm ħafna affarijiet oħra importanti illi jridu fosthom anke nixtieq illi r-reġija tella mbagħad anke ritratti li għandek mal-Monsinjur. Anthony, l-ewwel kummenti li ħadnielek fil-Kamra tal-Aħbarijiet bla dubju kienet mistennija, inti emozjonajt ruħek ħafna u ma stajtx iżomm id-dmuħ. U niftakar iż-żmien sabiħ meta kont għamilt il-programm Umani, kemm kien hemm możża min-naħa tal-Monsinjur għalik anke l-fatt li hu fdak fit-tmexxija tal-Caritas u kien qallek u mbagħad xekk fl-aħħar fidejk. Kemm ilek tafu kont il-Monsinjur? Jiena ltqajt miegħu fin-99 l-ewwel. U ovvjament dakinhar meta ġew ħadtu l-intervista ovvjament l-ewwel reazzjoni kienet għadha ftit wara ġifieri li kont ġejt mill-Mater Dei, ġifieri wara kan l-aħbar tal-mewt u żortu fuq is-sodda tal-mewt. Allura qisu kont għadni ma kellix iċ-ċans nirreaktja u niġi ntaċ mal-emozzjonijiet. Allura meta beda jsaqsini hemmhekk qisu ġejt wiċċ imbiċċ mar-realtà li Dun Viktor ħallina. Allura hemmhekk ħarġet l-emozzjoni. Issa jekk imur lura dak kien qisu l-aħħar mument ma' Dun Viktor, jekk imur lura 99 kien l-ewwel job tiegħi wara l-State Università il-Psikoloġija kien nikkoordina l-volontiera tal-Caritas, għax ovvjament Caritas minn dejjem kienet bdiet bil-volontiera u l-volontiera għandhom sem qawwi ħafna. Però fin-99 kelli qisu rwol li nieħu il-volontiera l-koordinament tagħhom, recruitment, training, nallokaw fejn kienu qed jaħdmu. U hemmhekk kienet l-ewwel darba li sirt nafu. Il-biċċa kienet li wara sena u mbagħad tlaqt mill-Caritas u Dun Viktor kien ħada ħafna bi kbira u kien tali naqra ċamata mhux ħażin u kont ħadd naqra xokk dak il-ħin. Però wara meta ltqajt miegħu għalina kont fdajtek, kont qed nara l-entużjażmu tiegħek, allura li titlaq wara sena kien id-diżappunt kbir. Però min kellu jgħidli għax imbagħad kont mort l-Aġenzija Setqa, ħdimt fl-addictions, kont mort nistudja barra wkoll, komplejt naħdem fil-qasam ta' droga ma' Setqa, għamilt ukoll qisu 5 snin naħdem fil-privat bħala psikologu u il-bambin ried li mur lura Caritas 9 snin ilu. U kien waqaf mir-rwol formali, għax dak iż-żmien kien hemm Leonid, però Dun Viktor dejjem hemm il-missier tal-Caritas, il-mexxej spiritwali. Allura kont iltqajt miegħu u kien reġa' fetaħ idejh u qal welcome back. It was a bit of a homecoming biex ngħidu hekk lura l-Caritas. Però li hemm sabiħ huwa li jiena nara fikom kollha li huwa likom kien isu l-papa, it-tieni missier. Illi kien dik l-imħabba mhux bħal meta inti tmur f'kumpanija u qed ikellmek il-kap. Anthony jiena kull meta kont magħkom kemm meta għamilt programmi jew intervisti, Dun Viktor il-feeling li kien jagħti lilkom kont inħoss jiena almenu huwa li kien isu missierkom fuq il-post tax-xogħol, imma mhux dak il-kap li kif taraħ tibżaw jew imma b'ċertu rispett imma kien hemm dik l-imħabba qed ngħid sew. Fil-fatt, meta kien għamil dik is-sena u kien ħadha bi kbira, propju xi jinteressaħ mill-persuna
U Don Viktor dejjem kien konsistenti b'dak li jipritka. Ġifieri jekk jitkellem l-imħabba li l-proxmu, fil-waqt li kellu għoża kbira għall-klijent, għall-persuna fil-bżonn li kienu l-mimmi tajnejh, li kienu jisu għandu soft spot li l-bliedem emarġinat. Imma dik l-istess ħaġa l-imħabba l-istaff. Ġifieri hemmhekk kien konsistenti. Iktar mbagħad meta kiber, issa mbagħad jiena sirt nafu ovvjament dawn l-aħħar 9 snin fejn anke ma kellux ir-rwol formali ta' direttur, imma hemmhekk sar rwol ta' ukoll missier spiritwali. Jiġifieri meta anyone mill-istaff kien jeħel fuq xi ħaġa jħoss li jista' jmur ikellmu ċertu libertà, kien jaf l-istaff l-ħajja personali. Ġifieri l-istaff kien xorta baqa' jmur għandu. Ija, kien ikellu l-bib miftuħ ovvjament, jiġifieri ovvjament meta ħadd wara Leonid ħadd il-rol formali, jiena kont nfittex nipprova mmur darba f'xahar niltaqa' miegħu jew fil-forsi kemm mument fejn kienu kull 3 xhur. Imma ovvjament l-għoża tiegħu kien li jieħu gost jara li din ħidma li ħadem ta' ħajtu kważi 40 sena minn ħajtu fil-Caritas, jara li din is-siġra li tant ħaħsieb u għos qed tibqa' tagħti il-frott. U dik kienet ħafna xi ħaġa li ttieħ ħafna wens. Geraldine, jiena għadda kważi xahar. L-ewwel net kif inti għax naf kemm kont tħobbu, kollha kontu tħobbuh ta'. Imma kont naf li lilek kien qisu tanti ilu jafek li saħan sitra żewġek kien il-saċerdot li żewġek li kien hemm dik il-profondità kbira ta' relazzjoni ta' bej qisu missier u bint. L-ewwel nixtieq nistaqsik kif qed tħossok għadda kważi xahar il-fatt li m'għadux magħna. Le, all right, fis-sens għal-bidu jisna mill-ewwel mal-mewt tiegħu tlajna entni u jiena l-isptar niġru u x'in wasalna kien għadu kemm miet. Kien mument speċjali ħafna, tlabna ħdejh. Mbagħad mingħajr ma ebda ħsieb intfajna bruħna u ġisimna biex nippreparaw għal-funeral. Konna ta' support kbir għal-familja, ovvjament. Kellna l-għajnuna tal-Istat u tal-Knisja biex natuh il-funeral li jixraqlu lil-Don Viktor. Immaġina jaf kemm kont iżżuru l-isptar fl-aħħar. Kemm kien ilu l-isptar l-ewwel nett? Kien ilu l-isptar, kien ilu Mater Dei 15-il ġurnata. Mhux ħafna. Issa jiena Peppi Azzopardi kien qalli meta għamilna l-programm dakinhar li mexejt programm dakinhar tal-funeral li ftit ġimgħat qabel kien għadu d-dar. U sa sitra sajjarlu. I mean, li baqa' dej, inkredibbli. Don Viktor il-mewt taħuh kienet xokk kbir u naħseb minn hemm l-iktar li beda sejjer lura. Kuħat qala dik, issa ħoħ miet jilqas kont naf li kienu waħwa. Joe kellu 90, kien iż-żgħir fil-familja. Bis konna, però mbagħad wara meta ġabuhom fl-imkien għattillaħu kemm kienu jixxiebħu. Le jixxiebħu ta' Diċembru kien. Anka leħen. Diċembru, fl-aħħar ta' Diċembru, eżatt. Ħassa ħafna. Ħafna. Dak iż-żmien kien għadu kemm daħal id-dar tal-Kleru, Don Viktor. U beda sejjer għamel bidla hija n-niżla. Ħassa. Meta kont mur iżżuru l-isptar Geraldine, x'kien jgħidlek lilek? Kien jifraħ l-ewwel nett mhux lejli biss, il-kull min jara. Kien jagħmel dik iċ-ċerta ferħ ħireġ minn ġewwa, qisu ilu ma jarak. Jiena kont imur spiss, imma kull darba kien jiflaħ, kien jesprimi dak il-ferħ. Ovvjament, kien saqsi kif jiena. Ġifieri l-ewwel ħaġa li kien saqsi kif inti. Kien jaf il-familja reġgħet tella ritratti hemm ta' żwieġ li kien żewwiġhom, hemmu kemm kien għadu żgħira, hemmhekk kemm ilu Geraldine. Hemmhekk ilu 28 sena. 28 sena, ara kemm ilu kemm miegħek ukoll. Le, ovvjament, jiena kont nafu meta kelli 18-il sena.
Alla permezz tal-volontarjat, sentej wara kien Imma sejjaħ ara ritratt talija meta kien ikun miegħek. Dak ilu xi 8 snin dak ir-ritratt. Isu papa, qed tifhem dik iċ-ċertu ħlewwa. Ovvjament jaf it-tfal tiegħek u x'hekk ukoll u l-familja kollha. Mela. U ftit ilu, ma tantx ilu ħafna, kien ġie għandi għamiltlu ikla speċjali. Propju hemmhekk. Hemmhekk għandi tifla waħda minnhom ma kienitx hemm għax kellha tiġi dikinhar iż-żgħira. Ekku ma' raġel tiegħi ma' Franceska t-tifla u l-boyfriend tagħha Clive. Kien ħagoż dikinhar. Kien ħobb jikol Edun Viktor. Ma kienx jikol ħafna imma kien iħobbu l-ikel. U kien iħobb isajjar ukoll. Ija, mela ħafna. Għax jiena meta għamiltlu intervista tal-programm fl-2019 kien għalli isma' jena ninsuq u nsajjar ta' u għallina nsajjar tajjeb ta' u jena biex niċċajta tlu mara xi darba nixtieq nduq platti biex niċċajta. Ara, kull meta kont immur ma' Anthony, kif tidħol ix-xogħol dik ir-riħa tal-pastizzi kien jaħmihom hu. Jaħmi l-pastizzi. U jsajjar il-kafe hu. Oh, jasra. U jien naħseb ovvjament dik kienet turi fih li huwa qiegħed urija ta' mħabba. Kien jilqa' minn dejjem hekk kien ta' kellu xi tazza kafe bnina. Mela. Turi l-imħabba. Mela. Illi kien. U issa, il-legat tal-Caritas, qabel ma nerġa' mmur għall-Anna, il-legat tal-Caritas u ħalla kollox mibni tajjeb, struttura tajba, ġifri u għamel mezz biex din l-istruttura li bena 40 sen ilu u xek. Tkun b'saħħitha u tibqa' tikber. Issa, il-legat tal-Caritas Geraldine u Anthony, wara Monsignor Victor Grek, kemm ħajjer nexxielkom tkomplu dan il-legat li bena u stess? Le, u fil-fatt, u beda fil-77. Mela allura qed titkellmu 48 sena ilu. Yes, ġifieri. Qed ngħidlek hekk għax twellit f'dik is-sena ta' mhux brava fil-matematika. U fil-fatt kien hemm diġà kunsil tal-Caritas li kien hemm Fortunato Mizzi li mbagħad hu Hanover kien għadu fil-early days. Fis-68. Imma u ovvjament Dun Viktor ta' beda bl-impenn tiegħu mal-persuni fil-bżonn ġewwa l-belt wara li għamel 22 sena s-seminarju. Isu l-bambin fetaħlu din it-triq li jkun ta' servizz għal-poplu tiegħu, beda wkoll fil-Knisja jserħulu djakonija, servizz għal-bniedem fil-bżonn, u beda jrawhem miegħu numru ta' volontiera, ġifieri dejjem kien jemmen fil-lajċi, fil-volontiera, u beda in a very humble way, ġifieri. Dun Viktor, ovvjament, kulħadd isemmi r-radio, kulħadd isemmi dawk l-eżerċizzi kbar. Jiena f'dik il-99 kien għadhom qed isiru għax niftakar kont kuxut tagħhom. Però dejjem kien jara wkoll iqanqal biex dak li jkun din l-ispirtu ta' mħabba u ta' servizz. Ġifieri kien beda b'nukleu ta' volontiera li għadhom ukoll jessapportjaw il-Caritas sal-ġurnata tal-lum. Mbagħad beda jirrispondi għal bżonnijiet soċjali, tal-faqar, ta' persuni għaddejjem is-separazzjoni, ta' persuni li romlu. Mela, fuq dik il-nota, fuq dak il-punt, għandna fil-fatt dik hija l-istorja mbagħad li komplet tikber ma' Dun Viktor, meta da batalik biex tmexxilu u xek. Sezzjoni mill-Caritas li importanti ħafna wara li inti wkoll ġarrabt is-separazzjoni. Fiftit ħin imma ma tantx fadal li ħin. Kif ġraddi batalik u dan is-Service Young Separated Support Group ilu 26 sena u bdejtu inti grazzi għal Dun Viktor. Iva, niftakar kif kont qed ngħidlek kont niktiblu ħafna itri u rani li kif imxejt u darba fost l-oħrajn kien għadu ftit snin li għallina missieri kien batalija u ħeġġiġni ħafna biex nidħol fil-grupp ta' Matilde Balzan. Illi dak iż-żmien Matilde kienet qed tmexxi Rose Group li kien għadhom u separati. U hawnhekk qed naraw ritratti sbieħ ukoll tara Lozza ma' Monsignor Victor Grek, veru ritratti sbieħ u hemm ritratt ukoll jekk mhux sejra żball iktar riċenti, imma hemmhekk tara dil ekku hemmu daku. Dak kien ġifri fl-aħħar jiem. Dak kien 4 jiem qabel ma. U x'kien qallek? Feraħ ħafna bija għalli ibqati jina ziltek
għajjatlek u għaziltek f'dan il-Caritas u ibqa mexxi mal-Caritas. U semma li kull darba li kont immur nara jew inċempillu dejjem isemmi l-lentni u kien jgħidli konna jgħidli nitlob ħafna li Don Victor kien jgħidli u itlob ħafna lentni. Ja ħasra. Il-lentni kienu ħobbu immensament bħalma kienu ħobb il-Ġeraldin u kull wieħed waħda minna. Niftakar mbagħad wara li kien għajjatli u siħibt u bejt immexxi support group li għadu għaddej, reġa' sejjaħli biex nibda naħdem mal-Caritas u fdani bil-ħidma ta' prevenzjoni u kien qalli dal-preċiżi kemmiet. Kien qalli Anna, kien qiegħed wara l-iskrivanija. Fetaħ il-kexxun tal-iskrivanija u kien qalli Anna hawnhekk għandi ċimiterju ċkejken mimli santi ta' żgħażagħ li sfortunatament temmew ħajjithom bil-vizzju misħud ta' droga. Jien battalik għas-sena fdalek li inti tmexxi din il-ħidma preventiva fejn dan l-iskejjel. U niftakar jiena bżajt ħafna minn din ir-rwol u kien qalli jien għandi ħafna fiduċja fik u niftakaret qedlu Don Victor, x'qed tara fija li mhix qed nara? No vol dire nebbaħni u kien diġà ntebaħ bir-riżorsi li għandi jien. Qabel ma nbaħħ bihom jiena u rini kif għandi inħaddimhom u dom tinħaddimhom anka fil-dan il-prevenzjoni għal l-aħħar 20 sena. Proset tassew jiena lija jimmerit aktar programmi twal u ħafna twal għax Monsignor Victor Grek għas tista' tieqaf fuq il-ħidma tiegħu tħossu mina vera onorata li kont kelli ftit ħin miegħu ftit. Ma tħoss il-qdusija tiegħu u jalla jinbeda xi darba l-proċess tal-beatifikazzjoni ħalli jasal għall-qdusija jiena nemmen b'saħħti kollha. Fatina nitolbu ġifieri. Jekk tippermettili Marija nixtieq ngħid daw dwar Don Victor. Don Victor kellu don kien the man of our God ngħidlu jiena, kellu mod kif don partikolari kif imiss il-bniedem, jinaqat miegħu, ħadnu miegħu u jħoss x'miex xkun għaddej il-bniedem. Però mhux jaqafhem, u mbagħad jiddiriġi u jgħin il-persuna tinduna bil-riżorsi li għandha kull persuna bħalma naraw l-ex drug addict, so on and so forth. U jħaddem u tbiddel il-ħajja tiegħek. U minn dak id-dlam li inti kont qed tara kellu wej kif jimti tibda tara daw. Proset. Għanna nirringrazzjak li qsam l-istorja kbira ħafna li kellek ma' Don Victor Anthony Gatt jalla illi tibqa jina ċerta li tibqa tmexxi tajjeb u għandek il-Monsinjur iħarsek mill-ġenna. Ġeraldin, inauguralek ħafna jina inħoss li inti għadek ovvjament muġuwa bit-telfa tiegħu. L-lum kif ħarist fajnek ekkat, l-lum Ġeraldin, Ġeraldin għax tilfet il-Monsignor ma kuraċ għalix żgur iridek li tkompli taħdem għal ġit li xtaqu. Grazzi li kontu miegħi, grazzi wkoll li direttur Godfrey Smith, grazzi lill-kru kollu li għandi ta' kuxjenza kemm fl-istudio u kemm fil-kamra tal-kontroll u grazzi lilkom kollha li segwu kuxjenza fuq Facebook u Instagram. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u nirringrazzjakom.